Il-National STEM Engagement Working Group nieda t-tielet edizzjoni tal-Fond Komunitarju Nazzjonali STEM bilan li jitqasmu fondi lil kunsilli skejjel u għaqdiet mhux governattivi biex iwettqu proġetti fil-komunità bl-involviment ta' riċerkaturi u li jkunu relatati ma' suġġetti tax-xjenza, it-teknoloġija, l-inġinerija u l-matematika. Dan l-appoġġ finanzjarju u mirat biex ir-riċerka, l-edukazzjoni, il-komunikazzjoni u l-involviment taċ-ċittadini fis-suġġetti STEM jiġu xprunati permezz tal-iżvilupp tal-istess proġetti, parteċipazzjoni wiesa. Wara sejħa miftuħa l-applikazzjonijiet il-proġetti magħżula se jirċievu għatja massima ta' 8,000 euro għal kull proġett. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Inwettqu flimkien fiċ-Ċentru Interattiv għax-Xjenza l-Esplora fejn flimkien ma' tnedija tal-fondi ittellet preżentazzjoni dwar il-proġetti li benefikaw mill-istess fond matul l-edizzjonijiet passati. Hawnhekk il-kap eżekuttiv tal-Esplora Olaf Mikej sostna kif iċ-ċentru għat-tielet darba qed jimpenja ruħu f'dan il-Fond Komunitarju Nazzjonali. Iva t-tielet darba it-tielet edizzjoni tal-STEM Community Fund hawnhekk qegħdin niedu dan il-fond fejn prattikament dan iressaq ix-xjenza u t-teknoloġija u magħrufa bħala STEM lill-komunità. Iċ-chairperson tan-National STEM Engagement Working Group Rebecca Buttigieg spjegat l-iskop tal-fond. L-iskop ta' dan il-fond huwa li jkun ta' benefiċċju għal organizzazzjonijiet li huma organizzazzjoni volontarji li jkollhom xi idea ta' kif jistgħu jaħdmu għal ġid tal-komunità tagħhom imma għandhom bżonn taħriġ minn xi ħadd li huwa professjonist fl-STEM u għandhom bżonn il-flus. Iżid tajt li l-firxa ta' proġetti li wieħed jista' jibbaża u li diġà bbażaw fuqhom hija wiesa'. Aħna dejjem mistaġbin dwar id-diversità ta' proġetti li nirċievu fuq suġġetti bħal STEM Education, il-konservazzjoni tal-ambjent, anki kura tas-saħħa. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi tenna l-appell biex aktar għaqdiet japplikaw għal dan il-fond. Kif kienet suċċess fl-aħħar ftit snin, jiena nappella lil diversi għaqdiet sabiex jaraw x'sar fl-aħħar żewġ edizzjonijiet u ikollna skema ta' suċċess għal din is-sena wkoll.